Torta ta San Martín. ¿Qué relu ta San Martín? Con lufes el Deus. Leus, Joes, Hazelnuts, Walnuts, Brazil Nuts, kollu taħlita sħiħa ta' nuts. Bekk li għamlu il-festa ta' San Martin huma id-dates, it-tamar u l-ħwawar. Din hija torta sempliċi. Ħaltu l-ingredienti ma tinsajja. Hawnhekk għandi l-qoxra tal-lumija. Għandi l-qoxra tal-lumija għaw għax ħakkejta ġofija. Se nżid il-lews, se nżid it-tamar, it-sokkor u l-spices. Mix spice, cloves, cinnamon, vanilla u se nħok ftit noċċe muskata friska. Nipreferi nħok friska mill-li noqgħod nixxi t-trab. Lina tagħmel doma tajba, diment li hija friska. Meta intom tixtu it-trab, nazmek mhux daqshekk ikollu doma tajba. Inħawdu tajjeb. Taraw kemm. Mhijiex xi ħaġa komplikata, xi ħaġa diffiċli. Se nżid il-qoxra tal-mandolina, daw kollha jagħmlu tomit tajbin fil-dak li waħelu ta' San Martin. San Martin jiftħilna minkejjel il-festa tiegħu hija fil-15 ta' Novembru, bodri ħames ġimgħat qabel il-Milied, imma jiftħilna triq għall-ħelu tal-Milied. U l-ħelu tal-Milied għandu l-ħwawar, għandu il- il-xur tal-frott u għandu n-nazzu kol. Se nżid it-tqil. Nħawwa dejjem, importanti li titħawwa. Jiena ma għandi l-xkuma, l-abja tal-bajt, u għandi l-isfar tal-bajt. Daw serħawadhom flimkien. U se nżidu. Nħawad. Nħalli it-taħlita toqgħod ftit sakemm il-flavors jieħdu it-tomit differenti u mbagħad impoġġuha ġol l-forma li jien għandi midlu miksija blaġina tiġa u nsajjem. Wara li nkunu ħallejna it-taħlita toqgħod tistrih ftit 15 minuti ta' u nifffoldjaw l-iskuma. Importanti li l-ike ma naġlux il-duntuħ il-ħin tiegħu. U meta jkollu l-ħin tiegħu joħorġu anke t-tomit u l-konsistenza jiena se nitfa it-taħlita ġo din il-forma. Miksija blaġina ħelwa. Sensajna fuq fuq bax 160 jekk kienuha bil-fen, jekk mhux bil-fen, ikla 170. U dejjem tieħu naħseb 30-35 minuta. Narawha meta tkun lista. It-torta ta' San Martin lesta, ħriġniha mill-forn, kesħet, importanti, taraw kemm hija sabiħa. Irrid nfakkarkom illi jiena forsi nsejt ngħidilkom qabel għamiltha fil-fond tfajtilha ftit prinjoli fil-wiċċ.
Ma kienx hemm mal-fex fiha ħafna nazz. Ħalli naraw minn ġewwa kif inhi. Ma tagħtix biċċiet kbar hekk dan. Però kemm hija sabiħa għandna t-tamal, għandna l-lews, sabiħa ħafna. U tfuħ, tinsewx li l-flavors, l-irwejjaħ, il-tal-herbs li aħna użajna jagħmlu t-torta ta' San Martin, il-bidu tal-Milit, tal-ħelu tal-Milit.